Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu t-tifka San Carlo Borromeo li kien isqof. Il-mulejjejt se nżur in-naċ tiegħi min qiegħed fuqhom rajji biex jirawhom jiena nkun il-mulej Alla tagħhom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-mistera qaddisa, nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu bil-Qudiesja b'suffraġġju tal-irbieħ tal-familja Ċefaj u l-familja Magro. Ħares mulej lill-poplu tiegħek dak l-ispirtu li beħem lejt lill-isqof San Carlo Borromeo, ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun ġbija ta' Kristu biex tista' turih lid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna dan għattulkom bosta drabi, imma issa intennijulkom bidmuh f'għajnejja. Hawn ħafna li jġibu ruhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfien għad ikun tmimhom, Alla tagħhom u żaqhom. Jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi s-Salvatur tagħna Siedna Ġesu Kristu. U għad irid ibidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejja fi bwiebek Ġerusalem. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, lejja it-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hekk twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlewħ lil sidu li kien qiegħed iberbaq ġidu. Għalhekk is-sit sejjaħlu qallu, dan x'inhu li qed nisma' fuqek? Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi.
L-amministratur bejnu bejn ruħu qal issa x'ser nagħmel la darba sidi se jneħħili mill-amministrazzjoni, immur nażaq ma niflaħx, nittallab, nistħi. Nafx nagħmel qal, ħalli meta nitwarrab minn din l-amministrazzjoni insib lil ħadd ieħor li jilqani għandu. U wieħed batal dawk li kellhom jagħtu l-irsidu. Kemm għandek ta' teħli l-sidi staqsa lill-ewwel wieħed, midbar mill-żejt u jiġbu dak. Oħroġ il-karti, qallu l-amministratur, oqgħod bil-qiegħda u malajr u ikteb 50. U lil ieħor staqseħ int kemm għandek tagħti? Mix-xkora qamħ u jiġbu, qallu oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sejt faħru l-dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu għaxu li t-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li t-dawl u minn minnu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżiż din il-parabola tkellimna fuq l-amministratur li kien fdat ħafna mis-sejt tiegħu. Imma ma kienx li għali lejh. U għalhekk meta nduna li kien sejjer jitkeċċa ra x'jista' jagħmel biex ma jibqax b'xejn. Jiġifieri ħaddem rasu. Allura ħabbel rasu f'dan iż-żmien ta' kriżi. U allura Ġesu jieħu dal-eżempju minn dan l-amministratur. U għalkemm sejjaħlu ħażin fl-istess ħin faħru. Għaliex? Għax mhux biss inqeda b'dan din l-amministrazzjoni, imma ħabbel rasu biex jara kif jista' meta jitkeċċa mill-amministrazzjoni ikun mhux ħażin. Però mbagħad Ġesu jinqeda b'dan il-karattru, ma kienx karattru sabiħ, laqqas karattru tajjeb għax li tinganna lil min iħadmek mhix ħaġa sabiħa wara li qed iħadmek. Imma Ġesu rid jinqeda b'dan il-karattru biex jurina li aħna wkoll għandna nitalmu u ma nibqgħux bidejna fuq zaqna fil-missjoni kbira li għandna li nxandru lil Ġesu Kristu. Għaliex? Għax il-ħażin jiftaħar b'dak li messu jistħi jgħid fil-pubbliku. U t-tajjeb iħalli kollox għaddej. U mhux ħaġa sabiħa din. Ġifieri jekk hemm il-darba aħna naraw lil Ġesu u lil Ġesu qiegħed jiġi minsi jew inkella mhux ikkalkulat, jiena bħala nisrani għandi nqum fuq tiegħi u dak li hu Alla ntjulu għandi naqbes għall-unur Alla. U l-unur Alla eżis ma nċedih lil ħadd ikun min ikun. Qatt m'għandi nċedi l-unur Alla minħabba l-ħażen. Ħalli mbagħad jien ma jimpurtax. Ma mhux inħalli l-unur Alla ikkalpestat. U allura dak li għallinna Ġesu li ma nibqgħux bidejna fuq zaqna. Aħna insara u lil Ġesu wedna lilu li aħna nimxu fuq il-passi tiegħu. Allura importanti ħafna fil-ħajja tagħna ta' kuljum bil-kelma u bl-eżempju iva nkun qiegħed inressa aktar bnedmin lejn Ġesu. U x'ħan nitolbuh dal-għodu Ġesu? Ngħidulu mulej Ġesu, għatini l-erf u t-tieba tiegħek. Għalfejn? Biex bħajjitna ngħinu aktar persuni biex jersqu lejn Ġesu. Bil-wieqfa. Lill-Alla li ħalaqna biex ngħixu ferħana u jrid il-paċi tagħna, nitolbuh jagħtina li ngħaddu slim il-jiem kollha ta' ħajjitna billi ngħidu
mulej jmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Għal knejjes tal-Asja u tal-Afrika biex iżommu fihom l-entużjażmu tal-konverżjoni, l-umiltà tal-bidu u redikolata tal-martri tagħhom nitolbu. Għal paċi u l-għaqda bejn il-bnedmin ta' kull razza, twemmin u klassi soċjali nitolbu. Għal min bħal Kristu qiegħed isofri l-inġustizzja u d-disprezz biex isib il-qawwa li jpatti l-ħażin bit-tajjeb nitolbu. Għal min tilef il-fidi biex isib fil-komunità nisranija tagħna il-post fejn jiltaqa' mill-ġdid ma' Alla nitolbu. Nitolbu ukoll il-mulej sabiex jagħtina x-xita f'waqta għalfejn biex l-art ma tixħaddilniex il-frott tagħha nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla, li b'ħafna modi urejtna l-imħabba li għandek lejna, għatina l-qawwa li ninataw għal xulxin kif jingħata lina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li l-nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-invit li din-nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuliti id-dnub tiegħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li aħna qedna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira San Carlo Borromeo kif inti glorifikajtu għall-ħeġġa tiegħu bħala raj tal-merħla tiegħek u għal-kobor tal-virtujiet tiegħu, hekk ukoll bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ser innofrulek, għamel li jkollna kotra ta' frott mill-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mister Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem ukoll kien nraddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox. Li inti battuna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Sanna fl-ola ta' smewit
imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas mewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrek. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrek. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej waqam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull il-koppa timile u l-sin jistqar Ġesu u l-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-għaddejja tiegħek fl-irwieħ tal-familja Ċefaj u l-familja Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin imqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Sirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi sal-tnada, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda għal-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan huwa Kristu l għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jikol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħenjen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' tissaqti. Żdejt kelma waħda ruħ li tħol il-fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Għamel mulej li x-xob li ħadna jkun jiswilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla. Nitolbu. Mulej il-mistera qadisa li bjom tqarbinna. Jimlew li ruħna b'dik il-qawwa li bija San Carlo Borromeo wera ruħu bħala ministru fidil kollu mħeġġeġ bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru li l-Marija tal-law tal-bnedmin nannula li zbaħalja bil-feta l-ubsafi Marija Amin. Nitolbu għallimna dejjem iżjed tal-inħobu. Morru fil-paċi ta' Kristu.